Pajjiżna għandu bżonn isalva r-reputazzjoni tiegħu jekk irridu li nibqgħu parti minn klabb esklussiv li ninsabu fih iffurmat mill-Unjoni Ewropea u ż-Żona Ewro. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia il-ġimgħa indirizza Business Breakfast tal-Istitut Malti tal-Management feluq l-10 snin mis-sħubija ta' Malta fiż-Żona Ewro. Our negotiation positions as a member of the European Union and of the Eurozone depends to a great extent on our good reputation. That reputation is well worth saving. The danger associated with erosion is that our well will carry less weight when and where we need it most. Adrian Delia staqsa fejn kien ikun pajjiżna illi kieku mhux għax isseħibna fl-Unjoni Ewropea, iżda fl-istess waqt faħħar ukoll l-amministrazzjoni tal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzim. Fakkar kif pajjiżna rnexxielu jeleb l-isfidi ekonomiċi kontrarju għal pajjiżi oħra illi waqt il-kriżi ekonomika fallew. Dan mhux b'kombinazzjoni iżda għaliex l-amministrazzjoni preċedenti ħasbet għal dan b'riformi u regoli ekonomiċi.